Inselmilkom. Illum il-ġimgħa 21 ta' Jannar, festa ta' Sant'Agnese, Verġini u Martri. Nilqakom għal-Quddisa u Rużarju u mmexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Nagħmlu llum it-tifkira ta' Sant'Agnese, Verġini u Martri. Sant'Agnese għexet bejn seklu 3 u 4 u ftit nafu fuq il-ħajja tagħha ma nafu li kienet martri, kienet għandha 12 sena biex tħares il-verġinità tagħha fi żmien il-persekuzzjoni. Għalhekk illum aħna niftakru f'din il-martri nitolbu l-mulej dejjem biex aħna nagħtu xhieda tal-fidi tagħna u niftakru wkoll f'dak li huma vittmi ta' vjolenza u wkoll ta' abbuż, speċjalment anke f'età żgħira. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixra' din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Daw ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox int tagħżel il-ħwejjeġ dgħajfa tad-dinja biex tħawwat il-qawwija. Fiħnina tiegħek għatina li nibqgħu sħaħ fil-fidi fuq l-eżempju ta' Sant'Agnese, martri tiegħek, li llum niċċelebraw id-daħla tagħha fis-sema. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jissaltam flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien, Sawl ħadd 3,000 raġel magħżula minn fost Iżrael kollu u mar ifittex lil David u n-nies tiegħu fuq in-naħa tal-lvant ta' blat il-moss selvaġġi. U wasal ħdejn l-imqawel tal-imrieħel fuq it-triq. Kien hemm mar u Sawl daħal fih biex jaqdi l-bżonnijiet tiegħu. U David u n-nies tiegħu kienu qegħdin il-ġewwanet tal-ar. U n-nies ta' David qalulu: Ara, dan hu l-jum li għalih il-mulej qallek. Ara, jien se nagħtik l-għadu tiegħek f'idejk u tagħmel minnu kif jogħġbok. U David qam u ċarrad bis-serqa l-keffa tal-mantar ta' Sawl. U ġara li David stess ħass il-kunxjenza tniggżu għax qata l-keffa tal-mantar ta' Sawl. U qal lin-nies tiegħu: Iħarisni l-mulej, ma jkun qatt li nagħmel dan lil sidi, il-midluk tal-mulej, l-immittidi fuqu, għax hu il-midluk tal-mulej. U David ipperswada lin-nies tiegħu bi kliemu u ma ħallihomx iqumu għal Sawl. U Sawl qam u ħareġ mill-ar għal triqtu. Imbagħad wara dan, David ħareġ mill-ar u beda jgħajjat wara Sawl u jgħidlu: Sidi s-Sultan. U Sawl ħares lura u David niżel wiċċu tal-art qudiemu u sellimlu. U David qal lil Sawl: Għaliex tisma' milli jgħidulek in-nies
Ara David qiegħed ifittex jagħmillek id-deni. Ara, illum rajt bajnejk li l-mulej illum erħik fidi fl-ar. Imma jien ma rridx noqtlok għax għedt m'għammitx idi fuq sidi għax hu il-mudluk tal-mulej. Ara missieri, il-keffa tal-libsa tiegħek fidejja. Jien qtajt il-keffa ta' mantarek u ma qtiltekx. Ara u kun naf li ma hemm ebda ħażen jew erq fidejja u ma offendejtek b'xejn u b'dan kollu int tistadli l-ħajti biex neħieli. Jagħmel ħaq il-mulej bejni u bejnek u jitħallas minnek għalija l-mulej. Imma idi ma tintrefax fuqek. Kif jgħid il-proverbju mill-qedem. Mill-ħżiena joħroġ il-ħażen, iżda idi ma tintrefa qatt fuqek. Wara min ħareġ is-Sultan ta' Iżrael, wara min qiegħed tiġri int, wara kelb mejjed, wara berawt, ħajkun imħallef il-mulej u jagħmel ħaq bejni u bejnek, ħajara u jqis il-kawża tiegħi u jeħlisni minn idejk. Meta David tem dan il-kliem Sawl wieġeb. Dan huwa leħnek David ibni. U Sawl olla leħnu u beka. U s-sokta jgħid lil David, int bniedem sewwa aktar minni għax int għamilt il-ġid miegħi u jien għamiltlek id-deni. Imma llum int għamilt ġid akbar miegħi. Għaliex il-mulej jerħini fidejk u int ma qtiltnix. Kif jista' jkun li wieħed ifittex l-għadu tiegħu u mbagħad iħalli ħaddej għal triqtu bis-sliem? Il-mulej jimlik bil-ġid u r-risq għalli għamilt miegħi llum. Illum għaraft li inti żgur is-Saltan u fidejk is-Saltna ta' Iżrael tkun fis-sod. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien, ħenna lija o Alla, ħenna lija. Ħenna lija o Alla, ħenna lija. Ħenna lija o Alla, ħenna lija. Għax fik jien insib il-ken tiegħi. Għaddel ta' ġwen ħajk nistken sakemm jgħaddi lemm minn fuqi. Ħenna lija o Alla, ħenna lija. Insejjaħ lill-Alla l-oli, lill-Alla li jieħu ħsibi. Jibat mis-sema u jisalvani, jitfa' lajb fuq min jaffiġni, jibat Alla t-tieba u l-fedeltà tiegħu. Ħenna lija o Alla, ħenna lija. Ola l-fuq mis-smewiet o Alla, uri l-glorja tiegħek fuq l-art kollha, għax mola s-smewiet it-tiba tiegħek, għasa sħab il-fedeltà tiegħek. Ħenna lija o Alla, ħenna lija. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu u f'danna l-ministeru ta' din il-ħbiberija. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu tela fuq l-għolja u sejjaħ lejh lil dawk li ried. Huma resqu lejh u għażel 12 li semmihom apostli biex jibqgħu miegħu u biex jibgħathom jippritkaw u jkollhom is-seta' li jkeċċu xjaten. Għażel mela 12 Xmun li taħu koll isem ta' Pietru, u Ġakbu ta' Zebedew, u Ġwanni u Ġakbu li tomu koll isem ta' Bonerġes jiġifieri u Literrat, u Indri, u Filippu, u Bartilmew, u Mattew, u Tomas, u Ġakbu ta' Alfew, u Taddew, u Xmun il-Kanani, u Ġuda l-Iskarjota dak li tradih.
il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Sejjaħ lejh lil dawk li ried. Hekk naqraw fl-Evanġelju skont San Mark fl-għażla ta' 12 l-apostlu li għamel Ġesu u hawnhekk għandna isimhom wieħed wieħed u jispiċċa San Mark jgħid Ġuda l-Iskarjota dak li tradih. Hija għażla misterjuża din ta' Ġesu. Ma marx it-tempju jażel il xi ħadd mill-orrief u lanqas jidher li jfittex nies ta' qdusija kbira. Imma sejjaħ lejh lil dawn u meta naraw l-ismijiet u iktar il-qudiem naqraw fuqhom dawn l-apostli, nindunaw li sejjaħ lejh nies midimba u b'ħafna limitazzjonijiet u difetti. Aw Pietru li għażlu mbagħad bħala kap tal-Knisja li ċaħdu. Tumas li ddubita fih. Ġakbu Ġwanni li kellhom 700 sena biex ikollhom post ta' privileġġ. Kollha kemm huma barra Ġwanni li fil-passjoni fil-mument tal-akbar tbatija ħarbu. U Ġuda li tradih. Ma setax jagħmel għażla aħjar. L-Evanġelju jgħid lil dawk li ried, ma jgħidx lil dawk li kellu bżonn, imma lil dawk li ried. ċertament Ġesu ma rridx lil min jiġħdu, lil min jiddubita fih, lil min ifittex post ta' privileġġi, lil min jabbandunah, lil min jitradih. Imma Ġesu ried li jagħżel nies midimba bil-limitazzjonijiet u d-difetti li lesti però jekk ikunu lesti huma jilqgħu il-kelma tiegħu u jibdilhom, jitrasformhom u jagħmel minnhom xhieda tal-Evanġelju. U nafu li ħlief Ġuda li ma aċċettax dan u li spiċċa ħażin, kollha kemm huma storja ta' trasformazzjoni ta' bidla li jagħmel Ġesu minn nies bil-limitazzjonijiet kollha tagħhom midimba għal apostli li jxandru l-Evanġelju tiegħu. Wow, San Mark jgħid 3 affarijiet importanti illi rrid minnhom Ġesu. L-ewwel li jibqgħu miegħu. L-ewwel mhuwiex ix-xogħol wara xogħol li jridu jagħmlu, imma l-ewwel li jkunu faqda miegħu, għaqda intima miegħu, għax hemm li jistanbatu jitrasformhom. Imbagħad biex jibgħathom jippritkaw li jwasslu l-kelma u li jwasslu l-kelma fit-truf l-art kollha kif għamlu fil-fatt. U koll li jkollhom is-seta li jkeċċu x-xjaten. Li hija importanti ħafna u nafu li mhix biss din għal min ikun maħkum mix-xitan, każijiet rari li jeżistu u li wkoll hemmhekk tgħod din ħafna, imma ix-xitan l-aktar li jaħdem huwa bil-qerq, bl-ingann, bħalma jurina ktib tal-Ġenesi. Billi jitħaq bik. U allura l-apostli jkollhom is-seta illi jgħinu lin-nies jelbu dal-ingann, ma jaqgħux għall-ingann tax-xitan. Aħna naqraw din il-kelma llum naraw ħafna li tista' tgħidilna għall-ħajja tagħna. Speċjalment tgħidilna
tfakkarna din illi il-Knisja li aħna mibnija fuq l-Apostli mhijiex Knisja tal-perfetti, imma hija Knisja tal-midinbin li lesti li jħallu lil Alla jibdilhom u jippurifikhom, iġeddidhom u jagħmel minnhom xhieda tal-Evanġelju. Meta ngħidu aħna Knisja tal-midinbin mhux biex nikkunslaw jew biex noqogħdu fid-dnub tagħna, ma biex ikunna din id-disponibilità li kellhom dawn l-Apostli li ħallu lil Alla jibdilhom, jilqgħuh fihom f'qalbhom ħalli minnhom jagħmel xhieda tal-Evanġelju. Ejjew nitolbu din il-grazzja llum mill-Alla, nitolbuh li aħna nibqgħu miegħu bħalma xtaq mill-Apostli, viċin tiegħu u li din l-għaqda miegħu lilna tgħinna biex tippurifikana, tnaddafna mid-dnubiet tagħna u tgħinna biex aħna nkunu nistgħu nagħtu xhieda tal-Evanġelju tiegħu nkunu apostli fid-dinja tal-lum. Jew issa nresqu tal-bit tagħna lill-Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xanda l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna narfu s-sejħa tiegħek li nkunu qrib tiegħek, ħaġa waħda miegħek u li inti tibdilna u tagħmilna xhieda tal-Evanġelju tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fit-tifkira ta' Sant'Agnese nitolbu għal dawk kollha li huma vittmi tal-mibeda tal-vjolenza bħalma jisofret il-persekuzzjoni u nitolbu wkoll għal speċjalment in-nisa li huma vittmi wkoll ta' abbuż u n-nisa u anke tfal żgħar nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-morda kollha fid-djar tagħhom jew fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbu għal dawk kollha li għaddejjin minn żmien ta' tbatija jibsa ħafna fil-marda tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li jħossuhom waħedhom speċjalment anzjani fid-djar tagħhom jew ukoll fil-homes nitolbu biex il-mulejja tihom il-grazzja li jsibu l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għaddew għall-ħajja ta' dejjem f'dawn l-aħħar jiem speċjalment biex inti tilqahom fi ħdanek tagħti l-faraġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristus Idna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, aħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju li sejrin nagħmlulek fit-tifkira tal-martri tiegħek Sant'Agnese li jibda tiġrib ma kellu l-ħila jifrida mill-għaqda tal-poplu tiegħek bi Kristus Idna. Amen.
Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr. Għal-Santa Agnese ħadet il-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demma ta' tixjida tal-imejjel tiegħek tal-aġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-qawwa tagħha sewwa sew fejn hemm iddajjef u ssaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla għeda intennu l-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawiet, imbierek min ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sina ta' biex mirraj ħebati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana li tolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Ċarls, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqadsa u mal Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' Santa Agnese l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, wara daħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieb ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintret fiha, int li tgħixu s-santan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin.
ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, jien dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imtfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li ġedditna mulej bil-misteri qaddisa għamel nisiru nixbħu li Sant'Agnese fil-qawwa tal-aġeb li urid sal-aħħar biex jistħoqilna niksbu l-premju tas-sabar fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħajr lill-Alla. Wasalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakkarkom li matul dawn il-jiem l-insara kollha madwar id-dinja jiċċelebraw il-ġimgħa ta' talb għall-għaqda fost l-insara. Il-lejla fis-6:30 fil-Bażilika tal-Madonna tal-Karmnu fil-Belt se jsir servizz ekumeniku bis-sem ta' diversi knejjes insara f'Malta. Dan se jixxandar għada fis-7 fuq knisja.mt. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nawguralkom tmiem il-ġimgħa tajjeb. Fit-tifkira ta' Sant'Agnese nofru dan ir-Rożarju llum għal dawk kollha li huma vittmi tal-vjolenza u tal-abbuż, speċjalment in-nisa u t-tfal. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jismat talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija
Meta sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-or ta' Ġetsemani u għere l-araq ta' dem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema għda fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrinna n-nubietna palma nafru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobitna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-wih kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, għaffrinna d-nubietna palma nafru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem. Amen.
Marja Santissima urina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa min-nar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missienna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, għaffrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda l-isna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlop għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlop għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlop għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlop għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlop għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlop għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlop għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlop għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlop għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlop għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa min-nar tal-infern u ġenera l-wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missienna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, għaffrinna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda l-isna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlop għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlop għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlop għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlop għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlop għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlop għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija imbirkanti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlop għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpire kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlop għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen.
Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek kibber kinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek kibber kinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santo. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern. U ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija, meta sija Ġesu Kristu kien mislu fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema għal fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma nafru li minnu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santo. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern. U ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħidu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnien tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Amen. Skont il-fema tal-Papa missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santo. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għattihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen.
mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu l-qattalb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna, Missier Eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinita qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebbatax bejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, mit-tama, itlob għalina, liżjed safja, itlob għalina, liżjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-pariri tajjeb, itlob għalina, ta' minn ħalaqna, itlob għalina, ta' minn salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull imma, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mena ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rosarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Alla, biex ikun jisoqilna dak li wedna Kristu. għattilinna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa, ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lejnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irrażin Alla, itolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġeru fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġi Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja ħnien u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turocco, itlob għalina, San Paolo Missirna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Diodata Pesani, itlob għalina, Santa Agnese, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina.
U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.